Il-mexxejja Ewropej li jiffurmaw parti mill-familja tal-Partit Popolari Ewropew tkellmu dwar l-importanza li l-Unjoni Ewropea ma tispiċċax f'sitwazzjoni fejn ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni mingħajr ftehim. Dan ħareġ waqt diskussjoni tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew li fija ħasem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Laqa li saret fl-isfond tas-Summit Ewropew fejn il-mexxejja mistennija jitrattaw b'urġenza l-kwistjoni ta' Brexit huma janalizzaw it-talba tar-Renju Unit biex il-proċess jieħu aktar żmien minn dak previst. Ir-Renju Unit fadallu biss ftit jiem oħra bħala stat membru tal-Unjoni hekk kif id-29 ta' Marzu hija stabbilita bħala data għal konklużjoni ta' Brexit. Pożizzjoni ta' inċertezza li għadha qed taħkem madwar l-Ewropa, l-importanza ta' pajjiżna illi konna ukoll preparazzjonijiet b'saħħithom tajbin kemm għal dawk li huma l-operaturi jew mal-Ingilterra kif ukoll dak li huwa n-negozju in ġenerali. Intant ta' tmem l-ebda ftehim konkret għal ħruġ tal-Brittaniċi mill-Unjoni u l-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May mal-wasla tagħha fi Brussell esprimit tama li pajjiżha jħalli l-Unjoni bi ftehim waqt li spjegat li għadha qed taħdem biex taċċerta qbili min-naħa tal-Parlament Brittaniku. May qalet ukoll li għandha dispjaċir personali tal qed ikollha titlob il-posponiment ta' Brexit iżda ammettiet li dan il-perjodu għandu jippermetti biex id-deputati f'Londra jiddeċiedu dwar l-għażla finali. Sadattant il-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew iddiskutew ukoll is-sospensjoni tal-Partit Fidesz immexxi mill-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban wara li dan infexx f'kampanja kontra l-Unjoni Ewropea. Fid-dawl tad-deċiżjoni li l-partit jiġi sospiż, deċiżjoni li vvota favorija anke l-Partit Nazzjonalista, il-mexxejja qamblu li l-Partit Popolari Ewropew huwa familja maquda u li issa l-grupp irid iħares il-qudiem. Ixu oħra li qajjimt wara li kien hemm diskussjoni dwarha ukoll rigwardanti l-abort li l-pożizzjoni ta' Malta fuq il-mejda Ewropea kienet b'saħħitha minn naħa tal-Partit Nazzjonalista u jiena sħaqt dwar l-importanza illi l-valur tal-ħajja huwa wieħed inaljenabbli. Għal-laqgħa tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat minn Rosalind Borch Knight bħala segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista.